Antonello Bella jselmilkom jagħtikom merħba l-140 program mis-sensiela botta u risposta. Bdejna ftit il-program tajt minħabba problemi tekniċi li kellna, ma issa ninsabu kif jgħidu and ready biex nibdew għandna sija u nofs flimkien fejn ser nkunu din niddiskutu l-kampjonat jew Health Malta Premier għal dan l-istaġun. Diġa qegħdin taraw l-ewwel parti tal-panel li se jkollna. L-ewwel qed insellem lill-Viċi Editur tal-Kamra Sportiva Mark Xkembri. Mark insellimlek. Nsellem lilek Antonello u merħba miġdiet lil Alan lura fil-programm. Fil-fatt bi pjaċir kbir illum għandna magħna għal din l-ewwel parti tal-programm liċ-Chairman ta' Kampjonat Malta Limited Alan Abela illi miegħu se nkunu qegħdin nitkellmu ħanajdwek fuq il-parti amministrattiva l-iktar ta' Health Malta Premier League illi ngħidwek intem nhar is-Sibt li għadda nafu li bħalissa għaddej protest ukoll fuq il-finali maħniex ħanidħlu fuq u biss nistennew il-verdett finali min-naħa tal-Malta Football Association. Biss naħseb li għandna x'nitkellmu ma' Alan matul din in-nofsi qabel imbagħad fit-tieni parti tal-programm jidħlu żewġ ġurnalisti u Joseph Malcolm biex nkun nistgħu nitkellmu fuq il-parti sportiva tal-kampjonat. Infakarkom ukoll kull min jixtieq jgħaddi xi kumment fuq dak kollu li qegħdin niddiskutu sew issa kif ukoll fit-tieni parti hemm is-sezzjoni tal-kummenti miftuħa għalikom min irid jisaqsi xi domanda għal din in-nofsija wkoll Alan ser ikun disponibbli magħna. Mela, Alan, l-ewwel nett merħba lura. Grazzi talli aċċettajt il-lejla tingħaqad magħna. It-tieni staġun li kellkom il-Kampjonat Malta Premier fidejkom, kif tiġġudika dan l-istaġun ikkumparat ma' l-istaġun ta' qabel? Jiena dis-sena l-unika ħaġa li nbidlet minn staġun ieħor kien li ħadna f'idejna l-match operations, jiġifieri dak kollu li kellu x'jaqsam mal-preparazzjoni ta' kull logħba saret direttament taħt il-Malta Premier League. Dejjem għedna li s-sena oħra kienet sena ta' tranzizzjoni wara li ħadna l-kampjonat mill-Malta Football Association. Dis-sena naħseb kena sfidi kbar fil-bidu, fil-verità ħadd m'għanduna li kien hemm din il-bidla mingħand l-MFA għalina fis-sens ta' match operations għax naħseb jiena kien hemm transition li kienet smooth ħafna kif jgħidu. U ma nistax ma nirringrazzjax lin-nies tagħna li Chris Vassallo li mexxa din il-transmission u rridu nkomplu nikbru fuqha. Ġifieri issa il-Malta Premier League jew inkella l-kampjonat qiegħed f'fażi fejn irid ikompli jikber, irid ikompli anke mill-lat ta' struttura jimpjega aktar nies għax ix-xogħol huwa kbir, ġifieri kollox jirrikjedi ħafna sigħat, ħafna xogħol. B'sena bil-volontarjat tiegħi jew bil-volontarjat ta' uħud tagħmilha ma għal 20 ta' snin ma tagħmilx. Ġifieri aħna rridnu kemm jista' jkun nagħmlu ċert li jkun hemm struttura li jekk nitlaq jiena jekk jitlaq ħadd ieħor tep hemmhekk u l-klabs ikollhom moħħhom jiena dak li fl-aħħar mill-aħħar jinteressani. Eżattament, u jiena wkoll nista' wkoll naraw illi kien hemm diversi affarijiet innovattivi wkoll u nemmen li qed ikun hemm iżjed matul dal-aħħar staġun. Però din is-sena kien hemm ukoll return mistenni għal Malta Premier dak ta' Valletta. Temmel il-fatt li anki li kien hemm il-beltin ukoll anki sal-aħħar tal-kampjonat hemm biex jibqa' l-interess. Bla dubju, m'għandix dubju, ġifieri il-belt huwa l-iktar tim segwit f'Malta. Naħseb kien hemm ukoll survey li għamel il-klabb u din naraw aħna wkoll ġifieri bla dubju li kien iktar eċitanti għax il-Valletta baqgħu sal-aħħar anke fil-Final Four. L-attendenza ta' Valletta Florjana li kienet xi 5,300 li hija tendenza tajba ħafna ġifieri. Meta wieħed jikkunsidra intom segwi l-futbol Taljan ukoll. U għandna xi kultant naħseb klib tagħna nfusna wkoll ta' ġbierien meta ġieli nara s-Sassuolo jew il-Cagliari jilagħbu jkollhom 15,000 ruħ.
dik hija l-verità. Aħna għax pajjiż ta' 6-7 minn mit-telf ma nafx kemm hawn nies jgħixu bħalissa, meta jkollna 5,000 ngħidu hija forsi mhux biżżejjed, imma 5,000 huma f'Malta huma 5,000 u ma jkollniex 5,000 kull ġimgħa, ġifieri bla dubju li Valletta għenu biex ikollna kampjonat iktar eċitanti, bħalma kienu importanti kull klabb f'Malta. Fl-aħħar mill-aħħar jien dejjem ngħid li Valletta vera jitelaw l-iktar nies imma ma jilagħbux waħedhom, ġifieri ħafna nies jitilgħu għax ikun jħabbu kontra Florjana. Jew kontra Ħamrun, ġifieri kull klabb fl-aħħar mill-aħħar huwa importanti, biss però huwa fattur importanti dis-sena Valletta fil-kampjonat. Ma għandix dubju li ħajqgħu jkunu importanti aħna narrazzjoni tajba wkoll mad-diriġenti tagħhom. Hemm xi numri bħala figuri hekk apparti l-aħħar logħba illi anke kont qed naqra kien hemm madwar 6,000 fil-finalissima fil-logħb tal-belt. Fil-logħba ta' qabel minn għalija beltu għamlu kemm xi 5,000 u xi ħaġa, imma overall għandkom ħiel eżempju kull match day jew Għandna in-numri tagħna żdiedu mis-sena oħra. U żdiedu wkoll b'40% minn sentejn ilu. Ġifieri sentejn ilu aħna qabel ħadna l-kampjonat kien jintlabu inqas logħob. Ġifieri aħna x'għamilna? Aħna konsidrajna kemm kien hemm logħob, għamilna like with like, għax ma tistax inti tikkumpara 192 logħba ma' 170 logħba. Ġifieri dak li għamilna kien ikkonsidrajna li flok kieku kien hemm 172 logħba kien hemm 192 bħalma hawn issa, kemm kienet tkun l-attendenza. U l-attendenza din is-sena żdiedet b'40%, ġifieri 40% huma numri kbar. Għalina ma jfissirx li wasalna x'imkien, ġifieri xorta naħseb li għad fadal ħafna x'nagħmlu, kif anka fuq programmi oħrajn, dan ukoll frott ta' ħafna affarijiet li għamilna, ġifieri jekk xi ħadd jaħseb li l-attendenzi jżidu għax tbiddel format, l-attendenzi ma jżidux għax tbiddel format, imma għax tagħmel numru ta' attivitajiet jew numru ta' affarijiet li jkunu anċillari ma' xulxin li flimkien mbagħad ituk ir-riżultat. Pereżempju li żedna jew li għamilna l-entratura ta' tfal taħt 16 sena b'xejn, ġifieri dik kienet miżura favur il-familji u kellna kellna rispons tajjeb ħafna minn dawn iż-żgħażagħ minn il-familji. Kien hemm logħbiet fejn anke kellna 80 biljet li kien mibjuħ under 16 u dawn flimkien ma' affarijiet oħra fosthom l-activation li nagħmlu fuq social media, ġifieri aħna għandna is-social media tagħna li hija ħin kollu għaddejja llum il-ġurnata fuq il-kampjonat. Dawn affarijiet kulħadd jaf li ħafna mill-nies illum issibhom fuq il-Facebook. Jiġifieri jekk ikunu x-xogħol, jekk ikunu d-dar, jekk ikunu l-baħar, ħafna min-nies illum tista' tolqothom fuq il-Facebook. Għalhekk aħna ħin kollu għaddejjin hemmhekk ukoll nkunu preżenti għax nemmnu li iktar ma noħolqu awareness fuq il-kampjonat iktar ħa noħolqu interess fl-aħħar mill-aħħar u l-interess iġiblek in-nies ground. U ħanħol aspont mill qed tgħid inti Jalan. Il-fatt li dis-sena jidher li dis-sena introduċejtu wkoll għal ċertu logħob il-lunch match tal-ħadd, il-logħba tal-ħadd fil-11. Kif rajt affettwat għal fini ta' attendenzi, eccetera? Naħseb il-logħba tal-ħadd fil-11 hija logħba li dejja ħafna il-coaches, dik hija l-verità. U nafuha, ġifieri konna nafuha qabel introduċejna u nafuha llum. Imma hija logħba li kummerċjalment tagħtina ħafna lilna, ġifieri mill-lat kummerċjali aħna dawk it-tip ta' logħob. Issa kummerċjalment x'infisser? Ma jfissirx li riklamar, ifisser li f'dak il-ħin tal-ġurnata jkun hemm vera ftit logħob fis-set, ma jkunx hemm logħob tas-serja u jkun hemm vera ftit logħob tal-leagues oħrajn. U meta ngħidu leagues oħrajn mhumiex biss il-leagues il-kbar imma wkoll huma l-leagues li huma dawk li nsejħulhom mediums ta' Slovakkja, ta' Slovenja. U dak il-ħin allura jagħtina vantaġġ biex aħna nkunu nisfruttaw iktar
id-drittijiet biex inkunu nistgħu nbijaw il-video rights tagħna barra minn Malta. Ġifieri hija kwestjoni purament kummerċjali, nifhmu li hemm diffikultajiet, però aħna nipprova nsibu bilanċ, ġifieri naħseb l-iktar ħaġa importanti huwa li nsibu bilanċ, ġifieri l-bilanċ x'inhu? Il-bilanċ huwa li ma jkollokx tim li dejjem jilgħab fil-11, naħseb jiena dik hija kienet tkun xi ħaġa li ma kienx tkun ġusta, imma jekk tim darba kull 3 xhur xarejn jilgħab fil-11 ma naħsibx li se taqadem. Jew hemm presidenti wkoll ta' klabs li preferu li jilgħabu fil-11. Speċjalment dawn il-huma li huma tal-każin, ġifieri rajna li jew anke l-presidenti u l-nies tal-kumitat għalhom aħna meta nagħmlu fil-11 jitilgħu iktar nies awtomatikament. Għax ikunu n-nies li frekwentaw il-każini li jitilgħu għall-logħba. U bl-istess argument, da jiġu jisu semmejt il-futbol Taljan, jiġu jisu antiċipu l-ħadd. Għan-nofsija, eżatt. Għalla ma jkunx hemm xi ħjiel ta' xi postiċipu ħalli mhux il-ħadd filgħaxija jew jinnaf xi ġurnata jew ssib filgħaxija. Ma naħsibx li għadna lesti bħala l-ewwel nett tista' taħbad malop li hu kbir. Ġifieri ejja ngħidu jkun hemm jiena interista. Ngħidu jkun hemm interjuva. Kontrija. Għala l-Inter iktar ndor jien il-labu l-ħadd filgħaxija, jiġifieri. Ukoll għax ikunu fi-Champions League għandek raġun. Imma ejja ngħidu tagħmel ġieli jkun hemm Inter Milan, Juve Milan, innaf lobby kbar, normalment ikunu ssib qatt ma jkunu ssib flaxija qatt ma jkunu ssib wara f'sinar fit-tlieta. Jiġifieri naħseb u naħseb li bħala pajjiż għadna maħniex lesti biex immorru nilagħbu fit-tard. Jiġifieri meta nilagħbu fil-kmieni pjuttost il-ħadd filgħodu iktar għandek konkurrenza għalfejn għax hemm minnhom dorri li ħadd professjonal joħroġ mal-familja. Tifhem, jiġifieri anzi naraw għad-differenza, ġifieri aħna meta jkollna l-logħob il-ħadd kmieni ħafna fis-satejn wara f'sinar, l-attendenz normalment ma jkunux għodin ħafna, ara meta jkunu fl-erba' mbagħad, tiġieli minn imur jiekel jibqa' ġej għall-logħba u ovvjament tkun parti mill-ġurnata tiegħu. Ġifieri naħseb jiena kulturalment irridu nadattaw ukoll aħna għall-udjenza tagħna fl-aħħar mill-aħħar. Il-ground finalment li tħabbar ftit tal-ġimgħat ilu sa kif qed taraw li issa jinfiltra iktar f'dan il-proġett. Għax daret jiġi mżewwaq miegħu fl-aħħar mill-aħħar. Jiena l-ewwel nett għalfejn il-ground għax dis-sena kellna problemi naħseb jiena li ma kienx hawn fl-ebda kampjonat ieħor fejn għal ġiex fażijiet biex ngħidlek kellna National Stadium fl-ewwel biċċa tal-kampjonat u anke fin-nofs li ma stajniex nużawh u spiċċajna dipendenti biss fuq Tony Benzina Stadium fuq il-Victor Tedesco u meta jkollok ikun hemm spazju s-Centenary. Niftakru fis-Centenary ntlagħab kważi l-kampjonati kollha li għandha l-MFA. Ġifieri mhux faċli wkoll issib spazju biex tilgħab fis-Centenary. Ġifieri l-ewwel nett naħseb li għandna deficit infrastrutturali qawwi fl-istadium tagħna fejn nistgħu nilagħbu mhux fejn jitrejnjaw il-klabs għax fl-aħħar mill-aħħar jekk klabb għandu 9-a-side stadium mhux ħadd mur tilgħab fih. Ġifieri dik hija l-verità wkoll. L-aħħar stadium fejn nagħmlu fih l-inbena kien is-Centenary fis-sena 2000 għaddew 26 sena u ma reġax kien hemm investiment kapitali ieħor. Ġifieri nemmnu li l-iktar ħaġa importanti tal-stadium hija li hawn bżonn, ġifieri m'għandniex fejn nilagħbu u għandna bżonn iktar stadiums biex ikun nistgħu nilagħbu l-partiti tagħna. Iżda mhux biss aħna nemmnu li l-Marsa jekk tara anke fejn qegħdin lokati l-klabs tagħna, l-Marsa huwa ċ-ċentru l-ewwel qed hija ċ-ċentru u aċċessibbli ħafna anke bil-karzu tal-linja, ġifieri aħna din ngħidu li jasma' anke kulturalment inti biex titla' taqali titmur bil-fors bil-karozza tiegħek m'għandekx fil-verità option oħra. Sakemm ma toqgħodx tinżel il-belt taqbad tal-linja ma dik ħafna ħessil ġifieri għalina, imma l-Marsa fil-verità jekk inti tkun toqgħod il-Ħamrun, il-Furjana, il-Belt tkun toqgħod traħal ġdid. Minna tas-sat kollu. Karozza tal-linja waħda ħażabbar, ġifieri inti għandek karozza tal-linja waħda tista' tieqaf u tmur l-istadium fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri dik hija bidla fil-kultura li rridu naraw fis-snin li ġejjin. F'ġewwa l-istadium qed naraw li jkun hemm pereżempju family stand, ġifieri llum il-ġurnata f'ħafna mill-stadiums moderni ikollok parti tal-istadium li jkun
Family stand x'infissru, ġifieri aħna adattajna parti mill-istadium biex ikollok playground, literalment bundli fejn it-tfal jistgħu jgħodu jilagħbu l-ġenituri jkunu fuq qed jaraw il-logħba, ovvjament ikunu viċin tat-tfal, u tista' sservi ħarġa għal kulħadd. Se jkollna area wkoll speċjalizzata għal dawk li huma naqra mbagħad infarfrin, ġifieri fejn tilab il-PlayStation, il-video games, ġifieri dawn ukoll huwa parti holistiku mill-pjan tagħna li jinkludu wkoll restaurant fejn wieħed ikun jista' imur qabel il-logħba jiekol u jara l-logħba jekk irid minn ġo restaurant. Ġifieri kollox dak kollu li qed nagħmlu qed nippruvaw kemm jista' jkun anke bil-limitazzjonijiet kollha li għandna insegwu dak li jiġri barra fl-aħħar mill-aħħar illum meta tmur barra kulħadd min għandu stadium antik u mill-Inter u mill-Min. Illum irdu jagħmlu l-proġett għax jafu li d-dinja tal-futbol inbidlet. Aħna bil-limitazzjonijiet kollha tagħna nafu wkoll li d-dinja llum aħna tikkompetu il-ħadd wara nofsinhar ma' xi ħadd li jmur is-sinema, ma' xi ħadd li jmur jiekol ġo ristorant. Ġifieri nirridu nagħtu dik l-esperjenza lis-supporters tagħna u nemmen li huwa bżonn już ħafna. Ġifieri bħalma huwa bżonn już il-proġett tagħna huwa bżonn już ukoll il-proġett tal-MFA, ġifieri nemmnu ħafna li hemm bżonnu u nittamaw li issa aħna tfajna target is-sena 2030 naħseb jekk sas-sena 2030 ikonna l-istadium u konvinta jkollna l-istadium ikunu għamilna biċċa xogħol ta' veru. Indubjament minn dak li qed tiddeskrivi il-lejla ħajkun proġetti li nemmen li se jkun interessanti ħafna. U kemm nistaqsik Das ħajtikom revenue. Naħseb jiena irrelevanti mir-revenue naħseb jiena li l-ikbar gwadan li ħajkun għamel b'dan l-istadium ħajkun is-supporter. Finalment dik tkun. Finalment dik tkun, ġifieri. U kif qed inti l-ewwel tittakwista minn għadu feta tenera għax ngħid għalija eżempju nibdejt nħobb il-futbol il-Juve minn meta kelli 8 snin, 34 sena ilu, ġifieri tiqpa' tiela miegħek għal-omrok. Ekku. Malta ma f'sit differenti ġifieri. Aħna rridu nrabbu dak l-amor propju liż-żgħażagħ tagħna li jtilgħu l-ground. U tistana rajna ħafna żgħażagħ il-ground, ġifieri naħseb dak huwa aspett importanti wkoll. U tissemmi aspett importanti ħafna x'anka ġo kampjonati barranin ġifieri jgħidulek presidenti ta' teams kbar li ż-żgħażagħ tal-lum qed ikollhom inqas interess li jaraw il-futbol minn meta kkomparat bejwet ieħor tal-età tagħna ċaw iktar fejn jimirħu Ġifieri illum il-ġurnata anke tara kif inbidlet it-trend tat-televiżjoni, ġifieri aħna niftakar jien meta kont żgħir ħlief Italja u noċ Kanale 5 ma konx nara illum Netflix jew Spotify jew Spotify ma tisma' disk ma jew Disney Plus illum inbidel il-mod kif naraw ukoll Mela konsidrawha fuq Netflix xi ħaġa. Il-problema li mbagħad Netflix ma tkunx aċċessibbli għal kulħadd. Jiena infatti indubjament proset għaliex naħseb qed tagħmlu proġett mill-iktar interessanti u li nemmen illi in the long run sejrendi biss anke fadlina xar minuta din il-parti. Għandi mistoqsija żejr oħra. Ma nafx mistoqsija forsi ftit teasing jong iktar viżavi il-futur. Mela Malta s'issa aħna qed nitkellmu li l-kampjonat Premier għandu l-Malta Premier. Id-diviżjonijiet mid-Challenge League l-isfel hemm 3 diviżjonijiet oħrajn f'dan l-MFA. Taħseb li anke dawk wasal iż-żmien li jkollhom l-assoċjazzjoni tagħhom eżempju l-Italja mill-Lega Serie A, Lega Serie B, Lega Serie C, Lega Dilettanti saħansitra. Għax naħseb li mbagħad meta tim jibda tiela minn isfel, forsi jkunu iktar daw it-tip ta' setup tagħkom kif għandkom intom fil-Premier, anke kun tiġa tiħejjihom b'mod dirett jew indirett ħallek jagħmlu qabża l fuq. Ma nafx forsi fimxi. Jien naħseb li l-MFA għandha wis fuq il-platt tagħha ġifieri l-MFA u aħna rajniha ġifieri kummerċjalment aħna mill-lat kummerċjali il-kampjonat kien jiġġenera revenues naf ftit mit-telfa
Illum il-ġurnata din kważi 8-900,000 missu l-miljon. Imma għalfejn, mhux għax l-MFA ma rridx tiċċaqla, ma naħseb l-MFA kellha wisq fuq il-platt tagħha, ġifieri naħsibina li dik hija triq il-futur li anke d-diviżjoni l-oħra iktar ma jgħaddi żmien, ġifieri ma naħsibx li xi ħaġa li tista' ssir issa, ma naħseb jiena fil-futur għandna nikkunsidraw li anke xejn iċ-challenge li ikollhom il-lega tagħhom, għalfejn għax ikollok focus inti ikollok focus li qed toħsib kampjonat biss. Allura jekk kienet noħseb il-Malta Premier League biss, qisu għandi task wieħed fejn nista' nagħti l-enerġija tiegħi kif. Aħna pajjiż sfortunatament żgħir, ngħid sfortunatament f'dan l-ambitu. Dan l-ambitu għax meta tkun pajjiż żgħir ifisser li ma tistax tattira jew tkun daqshekk bullish ma' sponsors daqskemm trid biex inti għandek limitu ta' kemm tista' timbotta. Biss però naħseb jiena li l-futur speċjalment ta' challenge li naħseb għandhom ikollhom il-lega tagħhom biex tirrappreżentahom u biex jollu anke l-livell ta' challenge li biex birina laf challenge li huwa kampjonat interessanti ħafna, ma tantx jiena friend tal-format tagħhom għax nemmen li ħafna timijiet jispiċċaw jilagħbu f'Jannar, ġifieri jekk tieħum minn din is-sena kellek 4 timijiet li jirdu jitilgħu, prattikament 3 timijiet li kienu qed jiġġieldu biex ma jaqgħux, bija minn Jannar frar kollha kienu qed jilagħbu għal xejn. Ġifieri dak l-aspett għaddejt minnha jiena anke bħala plejer xi kultant idejjek. Però minkejja kollox la semmejt il-format. Fil-fatt kienet dik hija d-domanda li kont se nsaqsik din is-sena naħseb li reġa' qajjem ħafna kritika, ħafna kontroversja, anki naħseb illi 90% tal-partitarji huma evidentement kontri dan il-format. Ma nafx hekk forsi għandek xi tweġiba din il-kritika anke kostanti illi kellna din is-sena rigward dan il-format. Case in point qed jiġuni frasi 3 episodji bħalissa dawk iż-żewġ logħbiet lejl aħħar bejn Floriana Hamrun u Valletta Marsa Xlok u l-kustjoni li n-naxxar ġew relegati minkejja li lagħbu il-top 6. Nibdew minn hawnhekk l-ewwel aħna qatt ma għadna fuq il-Facebook u jien naħseb ikun żball f'kollox li toqgħod fuq il-Facebook ġifieri fil-politika il-verità hija li kieku kellna nagħmlu survey tajjeb fl-aħħar partita bejn Floriana u Marsa Xlok. U saqsejna lin-nies kemm il-darba tlajt il-ground inti. Jew inkella x'taħseb fuq il-format. Ikollok ħafna nies li huma neutrali, tajb li ma jgħodux imorru jikbu fuq il-Facebook, li jkunu favur il-format, għax li kiena tlajt illum il-ġurnata, jew ma tagħmilx differenza jiena ngħidu hekk. Ħafna jgħidu għax il-format li huwa fażul, imma ma smajt il-ħadd għadni fiċ-championship jgħidulhom li għandhom il-format fażul. Illum ħarġet l-aħbar li l-Middlesbrough se jkunu qed jitneħħew mill-finali u ħajraw Southampton hija għandek raġun. Il-Middlesbrough flokhom. Issa dawn ħadd jitilgħu 3 imma t-tielet ġew il-Millwall. Ma smajt ħadd jiena minn ta' Sky jgħidulhom għax il-Championship huwa fażul. U ngħidlek għalfejn mhuwiex fażul. Mhuwiex fażul għax aħna għandna r-regoli li kulħadd jafhom qabel jibda jilgħab. Issa jekk inti għandek ir-regoli u tafhom, mela taf x'trid tagħmel biex terbaħ. Fl-istess l-argument tal-punti nifhmu wkoll. Imma fl-istess argument il-Millwall ġabu t-tielet l-iktar tim li ġab punti u nqala ma' 6 tim. Jiġifieri dan it-tim ġab jidhirli xi 73 points ma' 83 points. 10 punti inqas u qala. Dawn qed jilagħbu għal 230 miljun. Jiġifieri dik hija l-iktar logħba fil-futbol li tiswa flus. 230 million biex titla' fil-Premier League. Ma rajt il-ħadd jiena jgidbilhom li Championship kampjonat fażul għax min ġab l-iktar tielet l-iktar punti ma telax. Bl-istess argument li
li nagħmel għall-kampjonat tagħna. Il-kampjonat tagħna sfortunatament għadda minn perjodu ta' status quo. L-attendenzi kienu sena wara sena qegħdin joqsu, ma kienx hemm interess ta' xejn. Naħseb jiena ħriġna outside our comfort zone, dik hija l-verità. U sennejna li jkun hemm kritika, ġifieri ma nistax ngħidlek mod ieħor. Fil-verità nemmen li hemm affarijiet li jistgħu jitranġaw, ġifieri ma rridux ngħidu li m'hemmx affarijiet li jistgħu jitranġaw, se nkunu niltaqgħu fil-ġranet li ġejjin ukoll biex niddiskutuhom dawn affarijiet. Imma kull playoff jew kull sistema ta' playoff bħalma ġara fil-Belġium, il-Belġium 16 sena sħaħ ta' kontroversji, jiena m'ilux kontija tal-European Leagues u għajt ma' CEO tal-Belġium u għalli aħna 16 sena sħaħ kontroversji xejdulna. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-Belġium issa kellhom l-iktar parti tal-istorja tagħhom ta' suċċess fit-tim nazzjonali u ħafna mit-tfal telgħu mill-lig tal-Belġium u mbagħad inbigħu. Ġifieri dik hija l-element ieħor li wieħed irid jikkonsidra u tajjeb forsi jkollna ċans niddiskutu wkoll miżura li aħna nkunu qed inħabbru fi żmien li ġej fejn bażikament ħanibdew inħallsu lill-klabs tagħna biex ma jilagħbux il-barranin. Ġifieri din hija miżura li bdejna qed ninċentivaw lill-klabs tagħna biex jekk inti tista' tilab 8 barranin għal 90 minuta, kull minuta li ma tilabx dawk it-8 barranin, aħna nibdew inħarsu. Tajjeb, issa din hija skema biex ninċentivaw għax aħna ma nemmnux li għandna naqsu l-barranin għal dawk il-klabs li jridu jilagħbuhom. Bis fl-aħħar mill-aħħar irridu insibu inċentivi biex iktar Maltin insibu posthom fil-Premier u dak huwa għan prinċipali tal-Malta Premier League trudi l-iskema u skema oħra fejn se nibdew inħallsu lill-klabs ukoll biex isiru aktar professjonali. Jiġifieri fl-att ta' amministrazzjoni jiena nemmen li għadna lura ħafna, speċjalment meta nitkellem ma' klabs li jmorru jilagħbu fl-Ewropa, ġifieri jien kont nitkellem ma' amministraturi tal-Ħamrun. Budget ta' tim li jilagħbu miegħu jonfqu 70% fuq il-playing squad, 30% miljuni jonfqu fuq l-amministrazzjoni tagħhom. Aħna llum il-ġurnata nonfqu 100% jew 99% fuq il-playing squad, 1% jew 0% fuq l-amministrazzjoni, ma kemm importanti it-tim u importanti wkoll in-nies ta' barra. Ma naħseb jiena li jekk irridu nikbru irid ikollna inqas reliance fuq in-nies volontiera kemm dak huma nies importanti u li jibda jkollna nies iktar ta' stoffa fl-amministrazzjoni tal-klabs. Naħseb jiena dak huwa pass importanti, il-volontiera għata impostom fil-kampjonat tagħna. Biss però illum ix-xogħol tant kemm kiber li ma tistax tibqa' biss tibbaża fuq il-volontiera għax fl-aħħar mill-aħħar ma tkampax. Allura ħankun qegħdin nagħmlu skema wkoll biex ngħinu lill-klabs mhux biss itejbu l-amministrazzjoni tagħhom imma anke itejbu wkoll it-technical staff. Jiġifieri bħal roles bħal data analysts, roles bħal nutritionists. Jiġifieri aħna qed nemmnu li dan hemmhekk biss nistgħu nagħmlu qabża fil-kwalità llum il-ġurnata. U infatti konna ħansaqsuk rigward l-inċentivi li se tkun qed tagħtu l-klabs biex iktar naraw players żgħażagħ Maltin jilagħbu fl-ola diviżjoni li kienu wkoll ħajdu hekk. Sa ċertu punt il-menti ieħor li smajt ħafna, però ġibna tajjeb naħseb illi ċertament l-iskema illi għamiltu għalan żgur li se tgħin il-klabs iktar jagħtu ċans players Maltin. Mark, kont se żid xi ħaġa? Jaxetlu antiċipana u semma punt għax naf anke ġifieri players illi nemmen illi faċilment setgħu jagħmluha Premier ħallim forsi mhux mat-top teams imma jgħidulek nippreferu mmorru fiċ-Challenge League għax il-barrani jħodd li posti u jsibuhom komdi hemm. Mbagħad il-livell m'għandix hekk kontra t-timijiet ta' Challenge League għax il-Challenge League huwa li sabiħ minnu nnifsu sa irrilevanti mill-format jew għax brebħa titla' l fuq u b'telfa f'daqqa waqt terġa' tinżel l-isfel dejjem hekk nafu l-First Division l-antika. Imma li rrid ngħid jiena fl-aħħar mill-aħħar importanti illi hawnhekk naħseb kollha naqblu il-għan huwa li ntejbu l-livell tal-futbol Malti. Dak huwa t-tira ħari. Hija skema li hija importanti li ħatħallas ħafna, jiena nittama biss li dawn il-flussi
jiqpaw għand il-klabs u jiġu reinvestiti. U nispera li ma jkunx hemm inflazzjoni fil-pagi, ġifieri aħna qegħdin naħdmu biex dan ma jseħħx għax nemmnu li dawn il-flus iridu jkabbru l-klabs, ġifieri ma jridux jkabbru il-pagi li llum il-klabs qegħdin ħallsu nittamaw biss li ma jiġrix hekk għax ikun tkun vera ħasra li għandna ċans bħal dan. Issa mhux qed ngħid li tort tal-plejer li tiġi mill-klabb ukoll li għamlu ċerti li ma jiġrix hekk fil-verità. Mela, Alan, grazzi ta' din intervista Grazzi ħafna. interessanti li Welcome. għamilna fl-imkien illum. Kienet nofsija mill-iktar interessanti fejn anki żvelajt diversi pjanijiet interessantissimi għal futur tal-Malta Premier. Aħna ħanifqu għal waqfa qasira ta' riklami. Ibqgħu magħna għaliex fit-tieni parti wara li diskutejna l-parti amministrattiva se mmorru għall-parti sportiva flimkien ma' panel kompletament differenti. Ibqgħu magħna għaliex dalwaqt se nkunu magħkom tlaqsat minuti oħra. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com. L-għażla tal-Maltin fejn tista' tilgħab u tirbaħ. Ingħaqad, iddepożita biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn wara dik l-intervista eċċellenti illi kellna ma' Alan Abela issa ħannaqilbu għall-tieni parti tal-programm fejn din is-sija li jmiss nkunu qegħdin nitkellmu naqra iktar fuq il-parti ħansejħulu hekk sportiva tal-kampjonat. Mela, l-ewwel bi pjaċir għandna żewġ mistednin li huma insomma bejn il-ħbieb prattikament qegħdin issa. Għalix l-ewwel qabel kollox għandna lil żewġ kollegi ta' għandna Mario Saliba minn One Sport
u lil Mark Muscat, producer ta' TVM, u koll il-kollega tagħna Joseph Magri, illi illum ħana minn naqra turek iż-żejra naħseb qiegħed burdata aħjar minn dawk ix-xogħol li qed nara warajh, imma fuq il-serjera se nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla. Nsellimlek Joseph l-għonet. Nsellem lek Antonello, nsellem l-Istur Mark Muscat u Istur Mario Saliba u nsellem il-kum li jarana. Tajb ħafna fakukom qed il-live għal nixtieq jintervjeni jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa għalikom. Mela, pratikament ħanitkellmu fuq li għandna f'idejna bħalissa. Nerġa' ntenni, nafu li Marsa Xlok tefgħu protest fuq xi allegati regolatorji li kien hemm mal-gowl tar-rebħa ta' Florjana fil-finalissima. Florjana bħalissa jidher li mhux qed jgħaddu kummenti lill-istampa minn stqarrija li ħarġet letteralment ftit minuti qabel ma beda il-programm. Volli irridu nikkummentaw fuq li għandna f'idejna bħalissa. Għaldaqstant Florjana huma iċ-champions, Marsa Xlok finalisti tal-liefa, Hamrun Spartan sit-tielet, Valletta ir-raba' u ġew relegati Tarxin Rainbows u Nashar Lions. Forsi biex nibda noħu naqra opening statement mingħand kulħadd. L-ewwel kumment ġenerali fuq il-kampjonat. Mario, nibda bik u mbagħad Joseph u jalaq Mark. L-ewwel qed insellem il-kulħadd. M'hemm swara aħna Mario, Mark, Joseph. Għax Joseph fil-bidu għal s-Sur Mario Saliba u s-Sur Mark Muscat. Jena li bejn il-ħbib qegħdin ġifieri. Fimli, is-sur warajja din għax Is-swar eżatt. Rigward il-kampjonat. Kampjonat bla dubju għal darbohra ferm interessanti, kontroversja dejjem għaliex il-sistema li qed tintuża bil-fors toħloq kontroversja, hemm min jaqbel magħha, hemm minnu totalment kontrija. Imma kollox ma kollox jiena nemmen li Florjana kien jimmeritom li jerpu l-kampjonat. Mill-wirrijiet in ġenerali li kien hemm ninsew x'ġara fl-aħħar logħba fil-finalissima. Però jiena nemmen li Florjana ma serqu xejn, però ċertament li Marsa Xlok ta' min juri ċertu stima lejhom il-mod kif irnexxielhom illi dejjem ikunu mal-aqwa erba' u żgur li urew illi jistgħu jkunu avversarji denji lil kwalunkwe tim. Xi ftit ta' diżappunt jiena nemmen Hamrun Spartans illi żgur il-partitari tagħhom mod speċjali kienu qed jistennew ħafna iktar minnhom, speċjalment wara l-partiċipazzjoni li kellhom fil-Conference League. U Valletta nistgħu ngħidu li wara l-istaġuni li kellhom fejn nafu li telgħu mill-Challenge League, il-wirjiet tagħhom kienu pożittivi. In ġeneral jiena nemmen li Team Belti kellu staġun tajjeb u issa nistennew ħalli naraw jirnexxilhom xogħol jalqu l-istaġun bir-rebħ tat-tieni l-aqwa unur fil-futbol Malti. Niqafaw għalissa. Eżatt, mela. Mark, ħanħolu l-kummenti minn għandek, u mbagħad nħallu Joseph għall-aħħar. Nsemmilkom Antonello, Joseph, mod speċjali l-ex kollega tiegħi Mario, telespettaturi kollha li tisegwu dan il-programm. Nirringrazzjakom ukoll tal-istedina, naqbel ħafna ma' qal Mario. Rajna naħseb nista' ngħid kampjonat konsistenti immens min-naħa ta' Florjana. Kien kampjonat però li nista' ngħid kellna ċertu logħbiet ukoll ta' xejn b'xejn fejn rajna anke bilanċ matul ix-xhur. Rajna wkoll din is-sorpriża tan-Nashar li għamlu investiment tajjeb nistgħu ngħidu f'Jannar u ġew mal-ewwel sitta però sforz li kif qiegħed il-kampjonat xorta ġew relegati, allura kienet sorpriża minnaħa naħseb mhux tal-ġurnalisti biss imma anki ta' kulħadd. Però nista' ngħidu wkoll li rajna
lob u futbol interessanti immens. Ma nistax ma nsemmix ukoll l-esperjenza li kellna wkoll f'Għawdex ta' dawk il-żewġ match days li wkoll urew lob intensiv u lob interessanti. Mod speċjali kien hemm ħadd minnhom fejn rajna 10 goals f'żewġ lobiet. U mhux hekk biss, nista' ngħidu wkoll li tul il-kampjonat kollu Mario semma tajjeb is-sorpriża negattiva li kellhom il-Ħamrun, però kienet sorpriża wkoll minnaħa ta' mhux tagħna biss imma ta' kull Malti kollha li kien qed isegwi żgur il-Ħamrun li anke fil-Conference League u fil-fażi tal-lig fejn waslu meritatament kellhom lobiet bwerji interessantissimi li nista' ngħid ukoll setgħu wkoll ħadu xi punti iktar. Kampjonat li vera forsi għall-Ħamrunis u kien negattiv għax nimmaġina li rridu jirbħuh, però b'dak li rajna b'mod speċjali fil-Conference League ta' werja denja tul is-season kollu. Marsa Xlok semma Mario kienu interessantissimi u konsistenti wkoll matul is-season kollu u ma għadtix bħala sorpriża li waslu fejn waslu. Għandhom coach li jaf joħroġ il-mertu tal-plejers tiegħu u waslu fejn waslu. Valletta nistgħu nsemmu iktar tard żgur. Żgur, mhux forsi. Kienu sorpriża interessanti wkoll għax wara li kienu fi-Challenge League is-sena li għaddiet mal-ewwel nistgħu ngħidu urew li kienu ħajkunu challenge u kienu ħajkunu xewka għal kulħadd. Mela, qabel ma jitkellem Joseph, ippermettu li ftit għax daħal aġġornament mit-tim tal-production Bournemouth wieħed Manchester City xejn logħba kruċjali għall-Premier League illi f'każ li ir-riżultati b'hekk Arsenal ikunu champions. Joseph, ħanu l-kumedi tiegħek u bat Mario niftu diskussjoni according li ħalli kulħadd ikun għamel l-ewwel round ta'. Tajjeb. L-ewwel nett naqbel perfettament ma li qalu sħabi Mark u Mario, ġifieri bażikament jekk naħseb nerġa' ndawwar l-arloġġ lura ta' meta beda l-kampjonat, naħseb ħadd minna naħseb li Marku laqqas Mario ma kien jaħseb li l-Ħamrun ħajmorru bidhom fidhom. Naħseb dak huwa naħseb waħda mis-sorpriżi għax onestament is-sena l-oħra kienu ħadu il-kampjonat meta ma tantx kienu l-favoriti wara t-tneħħija ta' Zinari u mbagħad daħal Winston. Ovvjament, Furjana ħadd ma jista' jinsa l-fatt billi kienu l-iktar tim favorit u jekk ikollek tgħid min kien l-aħjar tim, naħseb li huwa l-Furjana. Però Antonello naħseb jaf li jiena ma tantx għandi ħajta fil-sini. Fuq naħseb ħanitkellem naqa' fuq dak l-episodju li ġara nhar is-Sibt. Naħseb illi ħallu iżjed tard, nagħmlu naqra opening statement. Joseph. Le, rigward Valletta ukoll naħseb Valletta taw kienu sorpriża, għadna kemm għadhom kemm telgħu ħanbutax il-kemm. Għadhom kemm telgħu ġifieri mill-first rebħu l-Jubilee Cup għandhom ċans li jerbħu ovvjament l-FA Trophy, però ovvjament il-Gżira mhuwiex tim illi tista' tarbih, ġifieri wara dak il ġara kontra Ħamrun u Marsa Xlok minkejja li forsi Valletta jibdew naqa' favoriti, però ukoll urejna li l-futbol huwa kaxxa magħluqa għax naħseb ħadd ma kien jistenna li Marsa Xlok ħajkunu sorpriża. Kif qal tajjeb Mark Marsa Xlok u speċjalment il-Lenzo Potenza tinżalhom il-kappell għaliex naħseb ħadd ma kien basal li ħajkun dak it-tim li jasal final u jekk naħseb il-analistit naħseb fl-ewwel taqsima huma kienu l-aħjar tim, ġifieri fl-ewwel taqsima speċjalment. U naħseb sorpriż oħra illi sħabi hawnhekk il-kolkatija ma semmewx, naħseb id-downfall ta' Birkirkara u Hibernians. Naħseb jiena stennejt illi wara l-sena l-oħra Birkirkara ġew final u tilfuha hekk għax kulħadd jaf illi ma kinux ħażin u illi Hibernians kienu champions ta' trophy. Naħseb kulħadd stenna illi Birkirkara li ma jżommu posthom mat-top 6. Sewwa u naħseb illi Hibernians jagħmlu daqsxejn ta' upgrade. Tajjeb ħafna fuq dat-timijiet. U ħaġa oħra wkoll Antonello ma jistax jinsa wkoll Slima Wanderers illi mill-akkwisti li rajna fis-sajf kulħadd stenna li ħajkunu qegħdin hemm. Eżatt, u fil-fatt ukoll fuq dat-timijiet kollha ħanitkellmu
ftit ħanetlu iktar fid-dettall. Mela nibdew nitkellmu fuq iċ-Champions. Florjana rebħu t-titlu wara 3 staġuni li dejjem kienu qed jiġu viċin, imma dejjem kienu qegħdin ifallu fatti għandna lil din inkassar li qed jgħidilna Viva Florjana 27 ta' hawnhekk, batilna messaġġ. Il-merti qed niddiskutu ftit, il-merti tal-grupp li sa fl-aħħar anki bis-saħħa tal-konsistenza tiegħu laħaq li jirbaħ il-kampjonat. Ma nafx min qed jibda minnkom. Ħanibda ngħid xi ħaġa jiena, Antonello. Tajjeb, Mario. Jiena kif diġà qatt jiena jidilli li Florjana kien jimmeritom jirbħu l-kampjonat. Daniel Portela l-coach nistgħu ngħidu li kien coach validissimo ħafna. Minnaħa tal-plejers jiena laqtuni żewġ plejers partikolari fit-tim ta' Florjana. Federico Varela li għalija kien il-plejer tal-istaġun. Jiena għalija jekk kien hemm plejer illi spikka fuq kulħadd matul l-istaġun kien dan il-plejer. Jekk min is-sersbal Brażiljan Varela, jekk min ix-ċert imma minn għalija Brażiljan. Ħalla impressjoni tajba, kien effettiv fil-lob tiegħu u plejer ieħor li laqatna ħafna minnaħa tal-plejers Maltin, Jay Greg. Jay Greg kien qisu kif naqbad ngħid il-joker tat-tim ta' Florjana illi x'nedaħlu ħafna drabi kien ħallef fuq il-bank il-coach u jdaħlu fit-tieni taqsima u kif jidħolu t-tim jinbidel. Naħseb illi daw kienu żewġ plejers illi fuqhom inbena s-suċċess tat-tim Furjanis. Mhux għax l-oħrajn ma tawx semmhom ukoll għax m'hemmx dubju li l-iskwadra kollha kienet tajba, kienu konsistenti ħafna fil-lob tagħhom u meta tara illi fil-opening ground u ma spiċċaw punt biss wara Hamrun Spartans fil-klassifika u b'vantaġġ ta' 4 punti fuq Valletta u 8 fuq Marsaxlok. Mbagħad fil-closing ground rebħu b'mod konvinċenti ħafna. B'vantaġġ ta' 6 punti fuq Marsaxlok, 9 fuq Hamrun Spartans u 13 fuq Valletta. Dan juri kemm Florjana ġifieri matul l-istaġun kienu verament l-iktar tim fl-opinjoni tiegħi konsistenti. U nemmen li jiġri sa fuq dal-protest li sar, jiena ngħidlek il-verità, għandi d-dubji serji tiegħi kemm l-attakkant ta' Florjana Dervisagic minn għalija laqat il-ballun dak il-ħin, għax jekk ma misma miegħu il-ballun ma setax ikun gol, minn bidejk ma tistax tiskorja. Il-ballun mit-trowin, mill-ballun mit-trowin, rajt il-logħba fuq il-television ma konx preżenti il-ground. Mario, rajt li moħħi eżatt li kont ħanejt. Mario, rajt li fl-opinjoni tiegħi għandi dubji serji tiegħi kemm il-ballun missu il-plejer ta' Florjana u jekk ma missux ma jistax ikun gol. Għaliex ebda plejer ma jista' jiskorja bidu sa fejn nafin, fil-handball jista' jiskorja bidu, fil-futbol b'sajr qed jiskorja jew brasu, jew xi parti oħra ta' ġismu basta mhux bidu. Proset Mario. Ma nixtiex ħafna fuq il-kontroversja ma semmejtu għajn pjuttost rajt kuntatt minimu blidejn ta' Dervisagic. Issa ovvjament jien ma kontx il-ground kont qed nara l-logħba mill-lukanda f'Milan fejn kont qiegħed fil-ġimgħa li għadda, biss jien kif rajt jiena. Le, Antonello, sorry, forsi kien ħajn jitkellem Mark interrompejt. Jiena laqala Mario ħaneda jien u ħanoħroġ fuq l-istonku. Jiena il-protest ġudizzjarju li għamlu Marsaxlok jiena ħanappoġġjah. Il-ballun flebd rajni ukoll mill-viċin, onestament kważi fottejt għajni għax tħadd għajni eżatt mal-iskrin u kien hemm ukoll il-papa tiegħi illi ftitu għantis fil-futbol ukoll ikkonferma illi ma kien hemm l-ebda kuntatt tal-plejer ta' Florjana u ta' ballun. Jekk wieħed jara ir-regoli tal-futbol li kienet bl-Ingliż u ħanikwa tagħha, a goal can Mela, Joseph jidher l-inqata. never be scored by a throw-in. Qiegħed naqraħħa hawnhekk fuq il-mobile. Le, fimni naqbel ma' regola Mark. Florjana. Għawek, jiena mux kan naqbel la ma' Mario. Rajt, Antonello. Iva. Mux kan naqbel għawek la ma' Mario u l-qas ma' Joseph, u għanajdilkom għala. Rajt, Antonello, għet jien. Iva, tajib.
Jekk taraw il-filmati, hemm filmat mill-viċin tal-plejers u r-reazzjoni tal-plejer meta il-ballun daħal fix-xibka kienet li missu jiena hekk ħassejta. Issa fil-verità hija dubjuża l-affari, però hekk kien hemm ħarira ta' mal-ballun b'saqaħ whatever, dak huwa gowl. Li hemm protest li għamlu Marsa Xlok, all right, però fil-protest ma jiġri xejn. Għal xiex? Għax bl-FVR u bit-ċans li referi jara u jinnota ir-repetizzjoni tal-gowl, issa ma nistawx nagħtu dubju li ma kienx hemm ċans biżżejjed li tiġi reveduta l-azzjoni. Sfortunatament jew fortunatament hemm dit-teknoloġija, kien hemm iċ-ċans li r-referi jerġa' jara jekk kienx hemm dik it-touch żgħira mal-ballun, skont l-opinjoni tiegħu kien hemm, allura da fl-ebda protest ma nista' titella referi u tgħidlu ma kienx hemm, jekk m'għandekx evidenza xturi li ma kienx hemm. Imma ħadd ma jista' jiġġudika. però Mark naħseb l-evidenza Mark imma naħseb l-evidenza qiegħda biżjed fuq it-television li kulħadd. Le, l-episodju huwa dubjuż. Ma miss ma l-ebda plejer. Ma nistgħux ngħidu. Ma nistgħux ngħidu għax aħna ma rajna l-ebda kamera li ma miss. Imma rajnieh mill-vision fuq television. Naħseb kulħadd. Ma mill-viċin. Fil-verità, nerġa' ngħidilkom, sfortunatament issa t-teknoloġija użawha Marsa Xlok biex dak il-ħin juru li ma kienx. Mill-filmati li rajna fuq it-television, l-ebda wieħed mill-filmati mill-angoli differenti li kien hemm ma der illi il-ballun miss jew le. Hemm angolu wieħed li jagħti dubju li tmiss jew ma tmiss. U jiena rajt li r-reazzjoni tal-plejer kienet li missu l-ballun. Jiena ħanajlek, jiena ġifieri bħal Joseph ġifieri rajta fuq television il-logħba. Il-azzjoni tal-gow rajnija ħafna u ħafna drabi, speċjalment meta mar jiċċekkja r-referi. U xorta jibqa' dubju, naqbel magħkom li jibqa' dubju. Mario, ħankun onest, jiena bqajt naraħħa sa s-sibt fil-għaxija fid-disa qabel irqatt. Onestament, s-sibt ma konna ma niflax, ġajt rajta għal darba 2-3, kważi dielet mill-angoli kollha fuq l-FVS, fl-ebda ħin ma djer illi l-ballun għamel kuntatt. Issa hemm dal-protest ġudizzjarju, nispera li ma jsirx kif qal Mark illi ma jsirx għaliex ilna snin nisimgħu li l-futbol Malti qed jieħu daqqa l-isfel oħra, issa għandna ċans illi nirranġaw l-iżbal illi sar għax ħansejjaħ żball għax ma rrid nagħmel l-ebda allegazzjoni la għax ovvjament daħat ma jafx x'kien hemm, però jekk vera dal-protest jistarraf fix-xejn jiddispjaċini l-futbol Malti ħantuh daqqa l-isfel. U jekk nista' nkompli, Antonella, jekk nista' nkompli, però Furjana kienu konsistenti mhux dal-kampjonat biss, kienu konsistenti anke l-kampjonat li għadda, kienu tilfu 3 snin. Il-kampjonat li għadda tilfu b'gol wieħed kontra Birkirkara, ma nistax ngħidu li Furjana ma kienux konsistenti tul dawn l-aħħar 3 snin. Vera Ħamrun ħadu vantaġġ mill-format speċjalment is-sena li għaddiet. U taw dak is-salt fit-tieni parti ta' season. Ta' season kienet bil-kontra nistgħu ngħidu fejn fl-ewwel parti kienu nistgħu ngħidu Ħamrun konsistenti u kellhom tim maqut immens, però f'Jannar tilfu nistgħu ngħidu żewġ 3 players li ma ġew sostituti. Però minna ta' Furjana, jiena semma Varela Mario, semma anka Jay Grech li kellu diversi player of the match, u anki Varela stess kellu diversi player of the match, però minna tal-Furjana ma nistawx ma nsemmux il-kollettiv. Ġieli kien hemm logħbiet fej il-Furjana fl-ewwel ħaf ma derux, però fit-tieni ħaf inkredibbli. Tibda tajdan huwa l-istess tim li ħarġ fl-ewwel ħaf,
kien hemm telfa pereżempju tal-Furjana li labu ġewwa Centenary mal-Hamrun Spartans, fejn saħansitra sal-aħħar 10 minuti il-Furjana tista' tgħid kienu kważi l-aqwa tim fil-ground, però Hamrun daħlu żewġ tliet players, ċaqalqu is-sistema tal-logħba u rebħulhom f'10 minuti. Però ma nistgħux ukoll ma nsemmux il-coach Brad Vissimo li ġabu il-Furjana. Dan huwa coach li tinżalu l-kappell li kapaċi jaqqat ċertu players Maltin, daħħal il-Majs Birmen ukoll f'Jannar u daħħal anke l-Imbonkier l-Emmolaw tul l-aħħar 4 xhur u sab bilanċ fit-tim tiegħu. Jay Grech forsi nistgħu ngħidu li fil-bidu tas-season kien dejjem qed jibda, però fl-aħħar tas-season ma nafx ġara jien. Jista' jkun qed inġeri kif kienu din jgħidu, jista' jkun forsi li anki ma kienx hemm xi qbil mal-coaches ukoll, u jista' jkun milli rajt ukoll kellhom anke fil-bidu problema anke ta' lingwa. Problema li qed narawha anki f'kwalunkwe tim fil-kampjonat fej diversi barranin fejn kollok ħafna players li jitkellmu bil-Portugiż, kemm il-Brażil u kemm il-Portugal, u anke diversi players jitkellmu b'lingwi oħra, ma kienx hemm qisu komunikazzjoni tajba anke mal-coaches. U din innotajta anke minħabba l-fatt li aħna bħala TVM konna tinkunu hemmhekk parti prinċipali mal-linja mat-touchline u deret evidenti. Jiena fil-fatt biex nagħlqu l-kapitlu Florjana, Mario semma il-Varela bħala l-MVP tiegħu għal dan l-istaġun. Anzi, ħallu għall-aħħar tal-MVP. Ħalli mbagħad nagħlqu biha. Marsa xlok. Sorpriża jew realtà? Kif nistgħu nqisu Marsa xlok? Joseph, ibda. Ara, ħanejlek il-verità. Kemm jiena dejjem jistom li kienu qegħdin l-Enzo Potenza dejjem tom daqqa l-qudiem. Sewwa, naħseb fejn jidħol it-transfer market naħseb ħadmu rashom ċewwe użaw li għamlu l-homework sew. ħafna players li kienu ma' Florjana waħduhom. Ekku, għandek il-goaler tal-fond kellek id-Dodo li kien mal-Ħamrun. Minn dak l-aspett tinżaq għamlu acquist. Però kont ngħid sorry, u Pepe li naħseb huwa l-esperjenza tat-tim. Statwa, fuq wara kolonna. Ekku, tipo Steve Borch. Ekku. Minn dak l-aspett jiena dejjem kelli kieku konna bil-flus fil-bidu tal-istaġun ngħid li ħajġu mal-ewwel sitta. Però qatt ma stennejt li kienu ħajkunu kapaċi jaslu final. U kif qal tajjeb Mark, mid-dera li forsi ma naqbilx il-mod kif Furjana ħadu l-kampjonat, kif qal tajjeb Mark, Furjana iwa kienu l-iktar tim konsistenta, tentif dal-kampjonat, u minkejja illi forsi ħafna basru illi Furjana kien ħajkollhom kif jgħidu l-Ingliżi a walk in the park. Naħseb speċjalment fl-ewwel taqsima Marsa Xlokk kienu ferm qalbina u anka tul il-partita ġifieri sakemm ġara dak illi ġara ukoll Marsa Xlokk kellhom fejn ħinijiet imorru fil-vantaġġ ġifieri ukoll. Ġifieri naħseb Marsa Xlokk għalija kemm naħseb dawn l-aħħar 3 snin naħseb dis-sena kellhom l-aqwa staġun. Mario. Jiena fil-fatt biex nżid għal Joseph, kien hemm diversi players oħra tat-tim ta' Marsa Xlokk li nexxilhom jiksbuhom minn klabs oħra, Nikolaj Muscat pereżempju, Aguirre jiena dejjem oġobni, lab ma' mill-lab, player tajjeb ħafna, Minala kien tajjeb ħafna wkoll, kollha players illi għaqdu skwadra l-Pepe semmejtu diġà bħalma semma wkoll Dodo u l-goalkeeper Mafumbi. U anke Korbolan huwa player illi naħseb illi is-sem tiegħu kien importanti. Li forsi wieħed is-sorpriża l-fatt li Marsa Xlokk dejjem kienu tim mhux maqjus bħalma Taljani isemmu l-timiet tal-provinċja. Meta jipparagunaw mat-timiet il-kbar, Marsa Xlokk kienu qishom tim ta' nofs il-klassifika aktar milli ta' quddiem. Niftakru li daw Marsa Xlokk, sa jien niftakar żmien meta Marsa Xlokk fil-istaġun tal-Lampuki kienu jitolbu posponiment tal-logħba għax il-maġġoranza tal-plejers tagħhom kienu jkunu sajjieda. Dak iż-żmien kienu jkunu xlukkajri biss, jiġifieri, jilagħbu. U
f'dak iż-żmien ta' minn Settembru isu sa kważi Diċembru kien ippruvaw ċertu lob jonqos mill-xaġa li fid-dinja tal-lum ma tistax issir, da ġifieri. Aneddotu Imma interessanti ara din. ġifieri kemm kien żmien differenti. U anke l-iskwadra dejjem kienet iffurmata minn plejers xlukkajri. Kombinazzjoni kont qed naqra artiklu f'ġurnal lokali ta' Franz Girschi li huwa xlukkajr li dan kien jilab kemm il-futbol u kemm il-water polo mat-tim ta' Marsa Xlok meta kien żgħir. U qal ċaru tont, għal aħna jinna fil-Marsa Xlok dejjem plejer xlukkajri, meta darba ġi plejer tajjeb miż-żejtun biex jilab fit-tim. Il-kumitat da mitella u jnizzel sakemm irreġistraħ għax kien hemm isa oġġezzjoni li plejer li mhuwiex mir-raħal jilab, pero illum Marsa Xlok huma tim professjonali daqs it-timijiet l-oħra tal-Premier u xek. Jider li kemm ilhom jien niftakar per eżempju ftit iktar minn 10 snin ilu kienu kważi żarmaw Marsa Xlok. Kellhom problemi kbar wara il-każ ta' korruzzjoni fejn plejer uffiċjal tagħhom kienu waħlu sentenzi sospiżi mill-qorti, kienu viċin ħafna illi jżarmaw it-tim. Però nistgħu ngħidu li nexxielhom jirkupraw u llum nafu fejn waslu Marsa Xlok. Jiena nemmen li Marsa Xlok bil-kumitat tajjeb li għandhom. Tajjeb u bl-iskwadra li kellhom flimkien ma' Potrenza illi sejlu żmien jikkowċa diversi timijiet Maltin u għandu ċertu esperjenza tal-futbol Malti. Nemmen li kien jixirqilhom jkunu fost l-aqwa timijiet. Sewa wis, mela, kif tiġġudikaw għal-ħadu madam il-mamma għattini blok ta' reklami l-istaġun ta' Hamrun Spartans u Valletta. Mark, ħan nibda bik darba. Hamrun Spartans illi sakemm kienu qed jilagħbu fil-Conference League. Kienu sejjin tajjeb, però fit-tieni parti tal-kampjonat naqsu żewġ players u isu naqqas ftit ir-rendiment. Iva, Hamrun Spartans, l-għunet qabel ma mora l-Hamrun Spartans xtaqt nsemmi wkoll il-Tristan Caruana fin-naħa ta' Marsa Xlok li nsejnieh, żemmejna ħafna players u kif semma tajjeb ukoll Mario il-Minala, però Minala kien sorpriża wkoll negattiva għal 15 il-yellow card u ma nafx kemm il-red card. Ġifieri hemmhekk kellhom daqsxejn ta' inkonsistenza għax Minala kien il-motur ta' dik l-iskwadra, ġifieri kieku sabu l-Minala binqas yellow cards kien ikollhom naħseb staġun ħarira aħjar ukoll. Hamrun kif semmejna anka qabel, il-Conference League kienet l-isbaħ ħaġa, però kienet il-ħaġa wkoll li anka rajnija wkoll f'kampjonati barranin. Fejn inti jkollok it-tazza, jkollok ħafna pressure fit-tazza. Sfortunatament ukoll labu xi logħbiet ukoll fejn il-ground nazzjonali ma kienx fl-aqwa stat ukoll u xerta kellhom jilagħbu fil-ground nazzjonali. Allura kellhom qishom dik in-naqra ta' inkonsistenza. Kif semmejt qabel ukoll tilfu xi players f'Jannar li ma ġewx sostituti sewwa. Il-coach der li kienet ikollu problema wkoll alla volja kellu skwadra twila. Kellu problema fej ċertu logħbiet ma kellux minn fej jitfa' dak il-Joker bħalma kellu Portela b'Jake Grek u ċertu players oħra fuq il-pankina tal-Furjana u nemmen li l-lig hemmhekk intilef. Intilef minħabba li ma kellhomx dawk l-4-5 players li kienu kapaċi jitlulek fit-tieni ħaf u jekk kien tkollok dawk is-sostituti kollha kif nafu tajjeb il-logħba m'għadix l-istess logħba ta' futbol ta' 5 snin, 6 snin ilu. Fej inti b'dawk is-sostituzzjonijiet kollha tista' bażikament fit-tieni ħaf tbiddel l-andament, tbiddel ir-ritmu, issib ċertu freskezza mentali ngħidula mhux biss fiżika u ddawwar il-logħbiet. Hamrun hemmhekk għalija tilfu il-lig. Ma kienux kapaċi fit-tieni parti tas-season
li kollhom dak iż-żewġ tliet players ekstra li kienu kapaċi ibidluha. Valletta jiena nerġa' nsemmi kellhom l-ewwel nett għamlu ġabu ċertu barranin li għalija wkoll kienu barranin ta' ċertu kwalità, mod speċjali Radic, ma nistax ma nsemmuhx għalija dan konsistenza kbira flimkien ma' Varela kien player immens għal Valletta. U ta' dik il-ħarira spark fejn Valletta jattakkaw u fejn Valletta anke jiddefendu. Ġifieri, flimkien ma' Steve Borch, id-defensur li għolli palissa ma xi tiġini f'moħħi, kien ikunu Savaradic, Mattias Ellul, Mendoza. Kienu ikunu kapaċi jiddefendu b'ċertu qawwa u jattakkaw b'ċertu qawwa għax meta jkollok plejer bħal Radic li dik il-linja ikaxkara, jkollok l-opponent tiegħek mhux kapaċi laqas jiddefendi u laqas jattakka. Allura jkollok dejjem il-pressure fuqek. U infatti meta Radic ma kienx qed ikollu l-aqwa lob, nistgħu ngħidu Valletta kienet ikollhom pedina niesa. U li kienet xi ħaġa rari fil-tul il-kampjonat. Però ma nistax ma nsemmux ukoll li telgħu mill-First Division, rebħu tazza u issa qegħdin ukoll jikkompetu fl-FA Trophy. Kemm kapaċi jieħduha ma nafx. U ngħid għala jiena forsi niddiskutuha iktar tard. Diskutuha fit-tielet parti tal-programm il-finali. Kien ukoll season vera twil għal Valletta. Minħabba li kienu wkoll rebħu it-tazza li rebħu f'Deċembru, ġifier kellhom jekk mister żball żewġ logħbiet ekstra minn kulħadd ukoll. Mhux daqs Ħamrun, ukoll f'parti. Ħamrun darbtejn infatti Valletta. Eżatt. Ukoll fil-Jubilee Cup. Eżatt. Però innotajnija wkoll li f'Jannar u frar ma baqgħux daqshekk friski u kienet ikollhom anki huma dawk il-logħbiet li spiċċaw jew xejn b'xejn jew wieħed b'wieħed. Infatti kien hemm xi tul ta' season, tul ta' logħbiet fejn laqas setgħu jiskurjaw saħansitra Valletta, imbagħad infetħu reġgħu ma dak kien ukoll mertu tal-coach Mekallef li nemmen ukoll li għamel l-aħjar li seta' bil-plejers li kellu. Joseph, kum nżel fuq Valletta minn ħatijek, però jkun fuq l-aspett tattiku. Meta ħna konna qegħdin nitkellmu, forsi anke Mario sta jikkonferma wkoll, fil-post fejn konna qegħdin nirrapportaw il-logħob, bdew jaraw ħafna similitudinijiet bejn il-logħob ta' Tejm Mekallef u il-logħob ta' bniedem żgur taf sew dwaru Massimiliano Allegri. Ma nafx jekk taqbilx ma' din il-parti tattika fil-qosor xogħol wara reklami. Le, jiena kif taf inti jiena saħani da jiena supporter tat-tim tal-Belt u munrom spiss il-Belt jilagħbu. Kien hemm mumenti fejn rajna li l-Belt naħseb kienu defensivi naqra iktar u mbagħad jilagħbu mal-kontrattak, speċjalment kontra t-timijiet il-kbar. Ġifier bażikament jekk rajna l-aħħar logħba fil-likun tal-Furjan dak il-lasta tal-aħħar illi meta nsemmiħ ukoll qed inkisser l-iskrin. Mal-logħba ġifieri dak ġie bażikament sempliċement kontra attakk, ġifieri kien hemm ċertu similaritajiet, però fimni ma tistax naħseb nikkumparaw dak it-tip ta' livell mal-livell ta' ġifieri jekk ħassaqsi naħseb Tejm Mekallef mhux qed jikkopja l-Allegri, imma kien hemm jista' jkun ċertu similaritajiet, però naħseb Tejm Mekallef naħseb jibdel naħseb il-pożizzjoni skont mat-tim li jkun qed ġifieri jekk ħajra bħall-argument mat-tim ta' Furjana li nistana kif qal tajjeb mal-kull iktar tim konsistenzi, differenti milli lagħab ma' tim mingħajr ebda disrispett ħal Tarxin. Eżempju. Tajb ħafna. Mela, semmorru għat-tieni blok ta' reklami, 3 minuti kemm nieħdu tazzilma l-erba li aħna fit-tieni parti tal-programm se nitkellmu fuq id-delużjonijiet tal-istaġun, fuq il-format
u kif ukoll fuq nibda preview żgħir fuq l-FA Trophy. Għaldaqstant nitolbukom biex tibqgħu magħna u għaliex 3 minuti oħra inkomplu niddiskutu. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com, dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Merħba lura għattilet l-ħar parti tal-programm Botta u Risposta l-lum għanna programm mitwal mis-soltu imma ovvjament rridu nagħtu l-ispazju dovut ukoll il-kampjonat jew Health Malta Premier li qegħdin niddiskutu f'dan il-programm ta' qabel tal-aħħar ta' dana l-istaġun. Infakrukom ukoll li qegħdin live għal kull min forsi jixtieq jgħaddi xi kumment fuq dak li qegħdin niddiskutu. Tkellimna fuq il-pożittiv u issa però nixtieq li forsi tkellmu fuq il-punti negattivi li kellna tal-kampjonat. Mario, u jiena ħansemmi tlieta ma ukoll ħanuqa round sew minant Mark u la jidħol lura ukoll Joseph minant Joseph ukoll. Slima Wanderers, Hibernians u Birkirkara. Min id-diżappuntakom l-iktar? Mario, fidejk, kemm tixar il-mikrofon. Mario, il-mikrofonu. Mela, naħseb issa rajtu xek. Iviva. Jiena naqbel miegħek li kienu tlieta li huma dizappuntanti. Personalment li ktar li dizappuntawni jiena naħseb kienu Hibernians. Illi kemm fil-opening ground u kif ukoll fil-closing ground labu
ma l-bottom 6. Żgur li Hibernians li nafu dejjem kienu fost it-timijiet ewlenin kien mistenni ħafna aktar minnhom, però dan kien verament staġun negattiv għalihom. Jekk tara ġifieri saħansitra fil-closing ground, issugraw li jispiċċaw fil-relegation playoffs ukoll bil-riżultati li kellhom li kienet tkun verament disastru għal tim ir-raġit li jiftaħru u bil-raġun illi huma l-uniku tim li qatt ma tilef postu mill-ola divizjoni, mill-kampjonat Premier. Dan tlim Mario għadinta? Eh? Kibqaw sejnek kem dan tlim għadinta? Ija, dis-sena kienu ħażin ħafna. Bil-Kirkara u Slim Wanderers ukoll. Jiena niftakar fil-bidu tal-istaġun ħafna kienu qegħdin jikkwotaw b'mod speċjali lil Slima illi bċertu akkwisti li kellhom kienu jidru li jistgħu jiċċallenġaw serjament għar-rep tal-kampjonat. Imma Slima tant ġifieri l-istaġun kien ta' diżappunt li Paolo Zammit li huwa coach rispettat ħafna sa wasal biex wasal 15 biex iwarrab mit-tim. Marma t-tim ta' Birkirkara kif nafu Paolo Zammit u l-istess Birkirkara wkoll il-riżultati tagħhom xejn ma kienu konvinċenti, speċjalment fil-closing ground, fejn bħall-istess tiema u Hibernians Birkirkara wkoll spiċċaw jilabu mal-bottom 6. Kollox ma kollox m'hemmx dubju li huma timijiet illi ġeneralment nistennew ħafna aktar minnhom, imma all in all il-wirid tagħhom kienu ta' diżappunt. Mark, ħansa sikfut partikolari lilek minn dat li ta' Slima Wanderers illi għamlu diversi akkwisti tajbin. Jgħan semmi wieħed, Rocco Pirsa f'nofs il-ground li l-istaġun ta' qabel kien wet minn għawak players ta' Hamrun Spartans, Duranovic l-istess minn Hamrun. Fernandinho bis kellhom staġun diżastruż. Xtaqt tisma' tiegħek fuq Slima mod partikolari, ma mbagħad iħtitejt tiegħek fuq tnejn oħra wkoll. Le, naqbel ħafna ma' Mario, diżappunt kienu tlieta li huma hemm xejn xtara. Slima ħarir iktar, għax Slima dawn l-akkwisti li anki semmejt inti deru li kienu settaw jiċċelenġjaw, però bħalma dejjem jiġri jekk il-coach ma jirnexxilux jaqqat l-iskwadra bħalma għamel Portela, bħalma għamel Potenza, bħalma għamel Tejmi Kallef, ma jirnexxilekx tiċċelenġja. U dan dik kienet deret ċarissima, inqalgħu fiż-żewġ tazzi mal-ewwel u ma kienx hemm ma jirħlief li sfortunatament għal Pawlu li nafu kemm huwa coach mill-aqwa kellu jirriżenja. Minn hemmhekk ma kienx hemm way forward u laqas way backward Slima kellhom bażikament isalvaw. L-ikbar disappunt forsi bejn dawn it-tlieta kienu Hibernics, kif semma Mario, però ma naqbilx ma' Joseph, ma naħsibx li ħajkomplu niżlin. Ma mhux ninsew li Hibernians għamlu l-istaġun kollu tista' tgħid mingħajr dak li għalija huwa il-key player tagħhom, Jorgen De Gabriele. Jorgen De Gabriele, hekk huwa. Però ma naqbilx ma' Joseph li jkomplu niżlin, jiena familja Bezzina nafa, mod speċjali Ranier żgur mhux ħajħalli din is-sena bla talima. U jekk jibqa' Andrea Jones żgur mhux forsi sena d-dieħla jirranġaw u jkunu anki sfidanti, ma nagħodix bi kbira. Hibernians dejjem kienu hekk fis-seasons kollha li nafhom jiena jagħmlu lek żewġ seasons, tliet seasons jgħidu lek tazza l-emmula u mbagħad ikun hemm dawk iż-żewġ seasons fejn ġieli ma jidhrux, ġieli jkunu hemmhekk imma ma jkunux konsistenti. Ma ninsewx Super Cup, Ekku. Però għalhekk kienu disappuntanti għax dik l-istess skwadra inti ma tistax tilbaħ is-Super Cup u mbagħad f'daqqa waħda ikollok season bħalma kien dak is-season. Birkirkara
Jissom mal-ewwel kienu bis-sullozzo fil-bidu tas-season ukoll dieru li ħajkollhom dik il-logħba fej dal huwa l-istess tim, u mbagħad jiġu żewġ logħbi tlieta u ma jaqbdu xart. U meta ngħidu ma jaqbdu xart, la fl-ewwel ħaf u laqas fit-tieni ħaf. Ma jalgħux id-damdemiet. Ma volja kien hemm logħbiet fejn qalawhom, però kien qisu tim li kwalunkwe settur isu ma ġeljax, ma jnaqax, ma sabx dak ir-ritmu fejn inti l-ewwel logħba, t-tieni logħba, t-tielet logħba, ssib ċertu konsistenza tal-leb u tibqa' għaddej. U hemmhekk fejn dawn it-tliet timijiet ma rnexxilhomx jaslu mal-ewwel sitta, u hemmhekk ukoll fejn timijiet li semmejna qabel Ħamrun, Marsaxlokk, Valletta u Furjana mod speċjali sabu r-ritmu tagħhom avolja kellhom ċertu inkonsistenzi f'parti żgħar jew anki f'ħaf tal-partiti xorta kienu jkunu kapaċi li għax inaqdu ħafna fil-bidu tas-season b'coaches tajbin sabu r-ritmu tagħhom u baqgħu għaddejjin. Dan kien kampjonat li nerġa' ngħid bil-bidu tas-season der ċarissimu li ħajkonna ċertu bilanċ ukoll avolja kellna ċertu timijiet ma nistax ma nsemmux il-Mosta, ma nistax ma nsemmux il-Ħaltarxien ukoll l-istess naxxar li taw logħba ma' kulħadd. U deret ċara li f'Jannar u f'Frar kellek dawk il-logħbiet li ħajibdew xejn b'xejn u ma tafx fejn jista' imur il-logħb. U hemmhekk għalhekk ħadd gost nisma' wkoll il-Lalan kien hemm ħafna nies li telgħu wkoll il-ground avolja pereżempju jissapportjaw in-Naxxar, però wkoll biex jaraw kontra min jilagħbu. Jilagħbu Naxxar Valletta logħba tajba ħamur nara għal xiex għax naf li t-tim tiegħi jista' jkun li jkollu ċans jerbaħ lit-timijiet anki dawk msejħa il-kbar. Jiena infatti ironikament biex inkompli nsaħħa l-argument tiegħek, naħseb waħda mill-logħbiet li nistgħu nqisu anki jekk mhux ħanejt l-iktar imma kważi game of the season hija Tarxin Rainbows Żabbar St. Patrick sew il-finali kif ukoll il-logħba li ma nafx inti kontx preżenti għalija, jien kont preżenti żgur ġewwa Għawdex, meta Bellezza jien, waħda mill-isba' logħbiet li rajna tul dan is-season. Ballun tilgħu nieżel ħin kollu corners, goals wieħed isma' mill-ieħor għax kienu goals ukoll. Kien hemm l-FVS li ntużat ma nafx kemm il-darba dik il-logħba, mod speċjali minn Ħaltarxien jekk missejjer żball għax kien hemm ċertu deċiżjonijiet li kienu dubjużi, però meta mbattarhom. Ħaltarxien ħana 30 sekonda fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook jidher il-coach Jacques Sherry ħabbar li ser jaqaf mill-coach ta' Tarxin Rainbows. Sherry li żgur mhux forsi naraw f'bankina ta' klab tal-Premier. Kun mhux forsi. Wieħed mill-coaches ippreparati li fil-grid. Ħaltarxien salvaw Tony. Ħaltarxien ġew relegati. U relegati letteralment fl-aħħar battuti volli minkejja l-fatt il Tarxin Rainbows u Żabbar St. Patrick labu 5 darbiet dan l-istaġun. Jiġifieri l-aħħar 3 logħbiet kienu nistgħu ngħidu kienu salvi sal-aħħar 10 minuti. L-aħħar partita, ġifieri daw fl-aħħar 10 minuti l-aħħar partita għamlu żewġ żballi banali nistgħu ngħidu wieħed minnhom ballun sejjer barra ma stajtx nifhem x'għamel il-goalkeeper. Għal xiex żamm dak il-ballun milli jmur corner u tilfu l-kampjonat. Ma tistax tiġġudika kampjonat fuq dak l-iżball ta' però il-kampjonat huwa s-season kollu. Kollu. Però daw sfortunatament għalihom sal-aħħar 10 minuta dik il-partita kienu salvi faċilment. Imbagħad ġara li ġara u l-futbol u dak li hu jekk inti ma tkunx konċentrat għal 90 minuta u fuqhom illum il-ġurnata tiġi kastigat. U ġew ikkastigati. Żabbar ukoll kellhom season nistgħu ngħidu fejn rajna anke l-logħb mill-isbaħ tagħhom ta' Żabbar. Jien niftakar logħba fil-bidu tas-season naħseb jidhirli kontra l-istess liema kienu fejn kienet logħba naf 3-2 u laqas naf 2-1. Kienet interessantissima fejn il-ballun ma waqax tira u nieżel.
U daw kienu żewġ timijiet li għamlu nistgħu ngħidu investiment tajjeb f'ċertu pożizzjonijiet fil-ground. Mod speċjali meta semmejna l-barranin ukoll semma anke barranin Alan fil-bidu ta' dal-programm sabiħ li tara ċertu barranin ta' ċertu kwalità. U sabiħ għax xixin nixtieq nara il-Malti ta' ċertu kwalità li ma jiġix misru minn postu għal xi jiġi barrani li ma jkollux il-kwalità, però daw Jalla jisimgħu minn dak li għattejt int Mark kemm ili nħambaq fuqha fil-problema Infatti ma nafx smajt Joseph l-aħħar. infatti jagħmlu inċentiv l-MPL għamel inċentiv għatamel inċentiv mis-sena li ġejja li jinċentivaw it-timijiet li jilagħbu il-plejers Maltin. U jien dik naqbel magħha 100%. Però tal-liema livell ta' kollha tal-futbol kollu. Fuq il-Premier qed nitkellmu. Fuq il-Premier nitkellmu. Ġifieri issa nispera li jkollok dak iċ-ċertu plejers li kellhom id-dubju tagħhom jekk hux ħajlagħbu fil-Premier u jilagħbu lek fiċ-Challenge League, dik tispiċċa. U jgħidlek jiena għandi ċans għandi t-tama x'issa għandu inċentiv it-tim tiegħi li jilagħbni u li jakkwista xi ħaġa minn dan il-fond. U hemmhekk nibdew naraw li daw il-plejers barranin li sfortunatament jiġu hawnhekk u ma jkollhomx ċertu kwalità, jispiċċaw jibqgħu fuq il-bankina. Għax imbagħad jekk ikollok plejer Malti li huwa tal-istess livell tal-barrani, hemmhekk għandu jilgħab u hekk għandu jkun fil-verità. Mario, ħalli wkoll nibdew nitkellmu fuq il-format li dis-sena kompla joħloq il-kontroversji u kien format li ikkastiga n-Naxxarlines ukoll minkejja li fit-tini fil-closing ħadu sen fil-kampjonat ta' top 6. Iva u le Antonello. U rana ukoll naraw ħansejħilha The Great Escape ta' Mosta li forsi murewx dak il-lob li forsi kwent mistenni, imma b'xi mod irnexxilhom isalvaw. Eżatt, veru. Fil-fatt hux in-Naxxar deru jirkupraw wara l-flopping round kienu batanx kienu tajbin, pero meta ħadhom over Winston deru li għamlu kambjament. U l-kambjament kien ovvju, ġifieri fit-tim. Dew ġibu riżultati tajbin saħan sitra kif għattajjeb inti jirnexxielhom jilagħbu mat-top 6. Però xorta billi flower round spiċċaw fej spiċċaw fil-opening round spiċċaw taqbel tal-aħħar. Ovvja kienet li il-chances kienu li jiridu jilagħbu fil-playoffs, fil-relegation playoffs. U insertan li relegation playoff tagħhom kienet mal-ikbar rivali tagħhom il-Mosta. U għal-kemm il-Mosta ħafna kienu qed jarawhom bħala l-ikbar kandidati li jistgħu jiġu relegati, però Mosta fil-fatt għamu seba l-okkażjoni kontra l-Naxxar u rnexxilhom li joħorġu rebbieħ huma u Naxxar isibu posthom relegati. Kollox ma kollox ġifieri il-taqti għal-relegation anke il-konfronti bejn Zabbar u Tarxin kif għadna kienu konfronti mill-aktar interessanti li baqgħu inċerti sal-aħħar u kemm Tarxin u kemm Zabbar biex ngħidu hekk issugraw li jiġu relegati. Daqskemm deru fil-periklu Tarxin kienu fil-periklu anke ħaż-Zabbar kif qal tajjeb Mark ukoll il-mod kif svolġit il-logħba deċisiva setat marret in-naħa l-oħra relegation u ġek. Eżatt. Kemm però dat tip ta' logħbiet, speċjalment Zabbar Tarxin Mario ħanibqa' naqra miegħek u mbagħad naf li Mark ma qabilx miegħi ħankollu jelabora. Kemm għenu biex forsi ittaffu mill-oppożizzjoni ħansejħilek li ħafna partitarji għandhom lejn dal-format. Il-format ġifieri jew tħobbu jew tobodu. M'hemmx triq tan-nofs, il-format jew tħobbu jew tobodu. Narah jiena fl-opinjoni tiegħi ma jdejjaqniex kif inhu, però fih il-pros u l-cons m'hemmx dubju.
meta rebħu li kissan l-oħra l-ħamrun, Joseph Portelli l-ewwel wieħed qal li ma kienx jaqbel mal-mod kif kien il-format u rebħuh l-ħamrun. Veru jew le? Eżatt. Darba ġifieri il-ħamrun marru tajjeb ħafna meta kellhom il-pressure tal-Conference League. Għax dik hija mbagħad l-ironija, marru tajjeb ħafna fl-ewwel fl-opening round li rebħuh. Mbagħad meta suppost kienu iktar ħfief dak li huwa lob wara li spiċċaw il-Conference League, għamlu forsi żbalji tattiċi għax naħħew plejers illi ħassewhom u ġara li ġara. U l-ħamru spiċċaw ma rebħu xejn. Mark nasab jaqbel miegħi. Iva, ekku, pero għammur għal-punt ta' qabel tan-naxxar, sfortunatament tan-naxxar vera rajna kambjament enormi f'Jannar. Pero kienu inkonsistenti fl-ewwel parti tal-lig. Inti ma tistax nerġa' ngħid jew turi tul is-season kollu il-formatu dak li hu jafu il-format. Forsi ma naqbilx miegħu jiena nkompli nsostni l-aqwa format huwa 14 skwadra li jkollna 7 stadiums fej kwalunkwe żewġ timijiet ikollhom il-ħom tagħhom ġo stadium. Allura inti kollok żewġ timijiet li jilagħbu home and away jisu matul l-istaġun u għandek jisu l-istess ammont ta' match days, għax ikollok 26 match days. Però mbagħad iżid tazz oħra biex iżid daqsxejn il-lobiet. U hekk ikollok ukoll anki nifs li jekk ikollok ċans ta' stadium jagħmel il-ħaxix naturali jieħu nnifs ukoll matul il-ġimgħa biex Sakemm ma jkunux il-logħba tal-lig għax dis-sena kif rajna l-logħba kull 3 ijiem, Mhux għalhekk, jiena kont qed nara pereżempju meta labna Għawdex u l-ground ġie mxarrab sewwa kellna futbol sabiħ. Man National Stadium inti rajna pereżempju 4 xhur minnhom fej il-ground ma setax jiġi mxarrab sewwa u kważi ġie ċertu postijiet tajn. U inti jekk Eżatt, imma dik li jkollok ċans ta' ġimgħa sħiħa u ma jkollok żewġ lobiet fl-istess ground, ġieli kienet konna 4 lobiet fl-istess ground, dik tkissru l-ground, tfarku. Tfarku, ovvja, ċarissima. Però il-kampjonat nafu kif inhu il-format, ma jibdaw t-timijiet issa ma jistgħux jiġu fl-aħħar tas-season il-format kidek u ma naqbilx miegħu. Le, tafu l-format. Għandek mistoqsijiet, iva, anke jien għandi mistoqsijiet bħala ġurnalist u bħala producer, imma nafuh. Kontroversjali, iva. Mark, biex ninterrompik daqsxejn bħal ma kien il-każ. Meta l-kampjonat kien jinqasam, jieħdu nofs il-punti, tiftakar. Mhux hekk, mela. Kritika wkoll hux. Mela, ċarissima. Għalhekk jiena nkompli nsostni li għandu jkun fuq 14 tim, għax jiena nemmen li kwalità fil-pajjiż anki b'mod bil-Maltin u b'dal inċentiv kieku għandek 4-5 timijiet fiċ-Challenge League ukoll li kapaċi jagħmluha b'ċertu investiment. Anki Iwa, hekk nara anke jien, però jekk tissib konsistenza u jkollna 7 stadiums, bil-mod it-timijiet isibu l-bilanċ tagħhom. U ikollok 4 timijiet li jkomplu jikkwalifikaw fl-Ewropa u biex ninċentiva li qatt ma jispiċċa lik, nagħmel 4 timijiet li jistgħu jaraw, 2 minnhom ikunu playoff. Ħalli qatt ma jkollok dawk l-4 timijiet li jkunu mistrejin u jgħidu lestien salf, le. Allura jkollok dejjem kompetizzjoni tul is-season kollu. Imma dan huwa xi ħaġa li nistgħu nkomplu niddiskutu jibdew jgħaddu snin u laqas waslu l-Belġium li xorta għandhom dan it-tip ta' kampjonat u ilhom 16-il sena. Fuq dilijat tat-timijiet għawer u dan, nafu li fil-liks il-kbar. Għandek 20 tim jipparteċipaw. Kemm ikollok fl-aħħar tal-istaġun, fl-aħħar logħbiet tal-istaġun li ma jkollhom interess ta' xejn jilagħbu just for the fun of it biex ngħidu hekk. Hekk huwa, però hekk huwa, u għalhekk kieku jiena ngħid 4 teams jistgħu jaqgħu, 2 jaqgħu direttament u 2 jridu jilagħbu playoff ma ta' Challenge League. Ħalli inti dejjem ikollok tul is-season sħiħa anke lejn l-aħħar
timijiet li xorta jirdu jiġġieldu u jippruvaw ġibu riżultat anki mal-kbar net. U hekk inti tinċentiva kompetizzjoni tul is-season kollu. Però l-istrutturi nafu x'inhuma, it-timijiet nafu x'inhuma, timijiet irdu jagħmlu upgrades kbar. U ħafna minnhom, don't get me wrong, irrealizzaw li anki tara ċertu ammont ta' serjetà anki fis-social media tagħhom illum il-ġurnata, tara ċertu ammont ta' serjetà anki fl-assistant coaches, fil-preparatori, physical preparators. Ġifieri illum il-ġurnata kulħadd irid jesal dak il-level ta' professjonaliżmu u nemmen li fis-snin li ġejjin ħajkun hemm kambjament enormi f'dan ir-rigward. Joseph. Jiena ħaġa illi ħanejt illi jiena l-ewwel kif qal tajjeb sieħ bi Mark. Jien ma tantx naqbel ma dan il-format, però issa taqbel jew ma taqbilx miegħu dak huwa l-format. Ġifieri bażikament issa ilu sentejn minn jista' jersballu xejn. Ġifieri issa il-format huwa dak inutlu ħanqogħdu niddibattuh jekk hux tajjeb jew ħażin. Dak huwa Pożittiv fih ukoll, ġifieri pożittiv ukoll għaliex final li iktar qed nislej il-ground, ġifieri minn dak l-aspett, ġifieri naħseb dik waħda mill-ftit aspetti li għandu pożittiva. Però mbagħad naħseb onestament li tim bħal naxxar tra top 6 u mbagħad spiċċa ġi relegat hemmhekk imbagħad tibda bla ma trid ix-Schengen naqra rasek, ġifieri mhux għax in-naxxar biss seta' kien min kien. Imma Joseph naqblu li fil-bidu tal-kampjonat naxxar ma kienux. Iva, Mark, fil-bidu 100% u jiena onestament naħseb illi mhux qed ngħid li huwa coach ħażin għandu rispett kbir lejh George Magri li naħseb illi irriżenja skużawni George Vella u naħseb illi t-tneħħija jew tkeċċija. Ġeneralment qed isegwina fuq insellmulu wkoll għax. Insellmulu l-coach naw li naħseb onestament naħseb illi t-tneħħija tiegħu jista' jkun ukoll li ġiet ftit tard wisq minkejja l-sena l-oħra against all odds irnexxielu isalva in-naxxar fil-Premier u tinżalu l-kappella. Joseph George ma kellux l-istess kwadra li kellu Winston fit-tieni parti ta' Iwa, mid-darba web. Ġifieri George, jiena nimmen li George ukoll saqsal dak il-barranin meta ma ġewx ir-riżultati. Għalhekk imbagħad in-naxxar għamlu kambjament enormi. Bażikament jista' jkun li naqbel miegħek 100% bażikament jiena nsellim il-coach irid jilab bil-players li jkollux. Eżatt. Mid-darba web u jiena nittama onestament. U onestament, Mario Mark għandukom il-bsa jien nittama li nerġa' nara l-coach George fuq bank ta' tim tal-Premier għax naħseb huwa meritat. Huwa meritat għalih. Is-sena l-oħra titneħħilu l-kappell għal 100% għandi kienet issa. Pero jiena ħan nitkellem straight fuq it-tim ta' Sliema li onestament wara l-akkwisti li għamlu fis-sajf naħseb għalli l-iktar tim illi id-deżappuntani huma Birkirkara għax jiena minn Hibernians ma tantx rajt dawk l-akkwisti kemm fis-sajf u kemm f'Jannar illi stgħu jagħmluha mat-top 6 ġifieri. Naħseb illi l-problemi ta' Sliema naħseb jiena kif jekk qed eżegwi sikbera nagħtu qatt ma' Pawlu Zammit wara illi tella isma mill-first rabbaħom trofi sal-oħra wasal fej wasal, ġifieri Pawlu Zammit kien għaddej fit-triq it-tajba. Però x'inhu mbagħad ħadd ma semma rajna ir-riżenja ta' Keith Perry li nsellimlu minnha u naħseb kull Slimis għandu jkun grat għal dak illi għamel lej il-klabb. Tinduna li naħseb il-problema ta' Sliema ġiet mit-top minnaħa ta' fuq għax kellek il-Pawlu Zammit, kellek it-Taljan Pawlo Boffo. U issa ħadu il-Branka Nisevic li dan għadu kemm tneħħa minn ma' Hibernians, ġifieri kull rispett lejn kulħadd naħseb illi bħalissa waħda mill-problemi ta' Sliema hija illi m'għandhomx organizzazzjoni f'dak illi aħna nsejħulu il-kumitat, ġifieri għax bħalissa ma nafx jekk sabux president ieħor l-aħħar li kont infurmat kemm mistenni li ħajjieħu tmun ta' Sliema Walter Ċola, Walter u ma nafx jekk hawnx ħadd minn ta' Sliema minnkom Mario jew Mark. Jalla minixi. S'issa m'għandix informazzjoni relatata ovvjament. U tajjeb illi ngħidu illi naħseb jien ta' Sliema, ilna ma naraw ta' Sliema, naħseb minn żmien Robert Arrigo meta kien president ma naħseb ta' Sliema kellhom naħseb l-aqwa tim, forsi naħseb mhux ħajħu għalih Mario jekk ngħid illi huwa l-ikbar minna fostna hawnhekk. Naħseb jiena, naħseb Mario tiftakarhom iż-żmien ta' Sliema fi żmien Robert Arrigo, ġifieri. Dak it-tib li rebaħ 3 kampjonati infila, ġifieri. U biex tkun taf ġifieri,
sifir xi 3 darbiet magħhom jien bħala ġurnalist fi żmien Robert Arrigo. Ġifieri taf lilu Kienu personali jtellaw beta jelabu fl-Ewropa, ħafna drabi kienu jtellaw il-ġurnalisti Kolla. għall-op li kien ikollhom. U tlajt 3 darbiet żgur jien ma' stiema. Tajjeb. Anka t-tim ta' Steve Abela u kull kien tim kompetittiv. Steve Abela rebaħ 3 kampjonati. Le, Steve Abela Skużani, rebaħ. FA Trophies, mux FA il-kampjonati, Trophies. skużani, għandek raġun. Ġifiri, semmejna Robert Arrigo nsal mill-memorja tiegħu minnaw, ġifiri, għax kien naħseb persuna rispettata ħafna fil-kamp tal-futbol. Ġifiri, nsalmu l-memorja tiegħu minnaw. Barra minn hekk ukoll Birkir Kara, naħseb jiena, xirrajna jiena qas ukoll maqbilt li tnaħħa il-coach li De Angelis fil-bidu. De Angelis, eżatt, għax bażikament dan fis-sajf li għada telaq Paul Mbong li ma' Furjana ġiftit u Brilla. Telaq Satarjano, telaq Kuppola, telaq Maxwell Maja, bażikament neħħelu l-krema kollha biex issa xorta naħseb marru għallar. U Hibernians naħseb jiena illi minkejja li forsi ħadu trofi is-sena l-oħra li ħadu trofi, xorta naħseb m'għamlux homework tajjeb biex ma rajniex illi għamlu avvanz għax marru ġifieri għallar, ġifieri naħseb Mark għalli jafsew l-Ranja ġifieri. Mela, jina Manchester City ġabu draw kontra Bournemouth fil-logħba deċiżiva għal-reb tal-Premier League. Mela, Ingliż, fadlilna verament 10 minuti. 30 sekonda kull wieħed fuq x'qed tistennew mill-final tal-FA Trophy ta' Valletta Gżira x'u se jkollna nagħlqu. Mark, ibda inti. Nibda jiena, ma naħsibx li ħad tkun logħba ċitanti, ħankun onesti magħkom. Ħannaraw żewġ timijiet li rridu jirpu dit-tazza, at all costs, u ħannaraw ġifieri żewġ timijiet li ma rridux jagħmlu żball, ma speċjali fuq wara. Ġifieri ma għadix bi kbira li ma tkunx logħba ċitanti u ma għadix bi kbira wkoll li tasal fil-ħin miżju, fil-ħin barrani u wkoll jekk ma tintrebaħx hemmhekk anki floti tal-penalties. Dejjem hekk ovvjament ikun hemm tim li jibrilla b'xi azzjoni speċjali kif nafu tajjeb it-timijiet kemm ta' Valletta u kemm ta' Gżira għandhom ċertu players li jistgħu joħolquhom daw l-azzjonijiet mod speċjali minn ta' Valletta b'Messajas. Ġifieri jekk jirnexxielhom isibu dak il-gowl anki mod speċjali fl-ewwel ħaf jew fil-bidu tat-tieni ħaf ikunu kapaċi li jirbuha. Jiena nara li l-Valletta għandhom ħarira aħjar, però ma nkunx sorpriż li jekk jieħdu għall-Gżira. Mario. Jiena naqbel ma' Mark, jiena impoġġi lill-Valletta favoriti, għaliex anke kienu iktar konsistenti matul l-istaġun minn Gżira, però Gżira huwa tim li mhux ta' min jarmih, ġifieri. Gżira rajna mill-diversi wirjiet tagħhom kellhom wirjiet tajbin ħafna, kellhom wirjiet inqas ukoll bħal kull tim, però in ġeneral ma nistaġibx li tkun tip ta' logħba ċess kif semma Mark illi tistenna xi żball biex isir xi gowl għax żgur li iż-żewġ naħat se jkunu ferm attenti għal xulxin, għax it-tnejn huma għaċċana biex ngħidlek illi jerbħu dan l-aħħar unur tal-istaġun. Joseph? Ovvjament, Antonello, kif kulħadd jafni jekk ngħid x'nixtieq, ovvjament nixtieq li jmur fil-kapitali t-tazza. Però naħseb ħalli jiena nemmen li aħna forsi l-belt huma qegħdin ftit fuq aħjar minn Gżira. Però wara dak li semmejna fil-bidu tal-programm li ġara bejn Marsaxlokk u Ħamrun li kulħadd ħasseb illi hekk naħseb kif qalu tajjeb sħabi ma tista' tarmel il-ħadd tkun final interessanti, hija final illi ħadd bitti it-triq għall-Ewropa u hija final illi għandek it-tim ta' Gżira illi naħseb minn issa jeżbal qatt magħha Onur Le ħaduha fil-72 trofi. Wara tlet lobet ma' Birkir Kara dik nar. Għax dik kienet tintla replay. Eżatt. U dlabu tlet darbiet kienu. Ommi u missieri kienu għadhom kemm twiddu jiena laqqas biss kon maħsub. Mario jiftakar żgur. Jien niftakar imma. Eżatt, ma jiftakar, ġifieri
Bażikament naħseb it-tim ta' Gżira issa naħseb huwa mxenna qalta. Cemetery għandek it-tim tal-Belt illi naħseb kulħadd jaf li t-tim tal-Belt jilżel meta jinżel fil-ground huwa r-rival ta' kulħadd. U ovvjament minkejja disappunt li kellhom s-noħra li kienu waqgħu first ġew telgħu naħseb iridu juru s-saħħa li d-Valletta are still there. Ġifieri nistenna l tkun logħba interessanti, però naħseb ikolli nażel tim naħseb nażel li joħdu għall-Belt. Mela, grazzi il-Joseph Marco Mario, kena diskussjoni mill-iktar interessanti fil-program tal-lum. Grazzi kbira u kol tmur l-sponsor stana, il-Katalan, Ejabet, Paper Avenue, The Barber Room u Usa Sfużon, ħedġukom tużaw il-servizzi tal-għaw il-senjuri għalix indirettament tkun għadin tejnu l-kamra sportiva tkompli it-tella kontenut tal-level. Dan il-programm minna uftitiħor ser jkun ukoll disponibli fuq il-YouTube page tagħna, da issa tinsewx titlu għal taħsu subscribe ħalli ma titilfu fejn mill-programmi li qegħdin noħorġu rigward il-programmazzjoni tagħna għal din il-ġimgħa. Għada fit-8 jirritorna il-programm Formula Predictor fejn issa li fl-aħħar se jirritorna l-kampjonat tal-Formula 1, jirritorna wkoll il-provizjonijiet tiegħi u ta' Wayne Mikallef għal Grand Prix tal-Kanada li ħajkonna fit-ġimgħa kif ukoll il-ħamis l-aħħar programm is-sensiela id-bassir fejn jienu Roberto De Brincazzi nkunu qegħdin nagħlqu dan il-programm bil-previżjonijiet tagħna għall-logħbiet ta' tmiem il-ġimgħa. Botta u risposta jirritorna nhar it-tnejn, probabbli il-ħin ikun naqra iktar qabel mis-soltu tad-disa. Ma fuq dik issa nitkellmu żjed tard, se nkunu qegħdin niddiskutu il-Premier League Ingliż illi uffiċjalment intrebaħ minn Arsenal, għal daqstant nifirħu lis-supporters tal-Arsenal għareb tal-kampjonat u il-xena tal-futbol Taljan li kif kulħadd jaf biżżejjed Inter ħadu d-double u fuq hekk ma nitkellmu nhar it-tnejn jirritorna wkoll Roberto De Brincat għal dan l-aħħar programm. Nisperaw li jkollna rappreżentanti sew mill-Arsenal Club kif ukoll mill-Inter Club Malta biex ikun nistgħu wkoll niddiskutu dan l-istaġun magħhom u dan ikun l-aħħar programm fejn jidħol futbol. Antonello, so issa bażikament baqa' logħba 4 punti uffiċjalment Arsenal huma ċ-Champions tal-Ingilterra wara 22 sena. Eżattament. Għal l-istaġun 2025-26. Dak kollox minn ħatana, naħseb li għallum ħadlilkom ħin biżżejjed, jien Antonello bela ma tfadali xiex ngħidilkom ħlief grazzi tal-kontu magħna. Antonello, grazzi ħafna u verament kienet diskussjoni interessanti kemm ma' Marco kemm ma' Mario, vera ħadd pjaċir. Insemmu t-tnejn li huma. Grazzi ħafna. Grazzi Grazzi. ħafna lil kulħadd. Lejli tajjeb il-kulħadd. Lejli tajjeb. Ciao.